Bl-imsieħba soċjali madwaru, it-tlieta filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar patt soċjali storiku biex jgħin lin-negozju u l-ħaddiema f'dan iż-żmien ta' sfida li laqat id-dinja kollha, riżultat tal-imxija tal-coronavirus. Dr. Abela qal li l-Gvern se jkun qed iħallas paga ta' 800 euro fix-xahar lil 60,000 ħaddiem li ġejjin minn oqsma milquta mill-impatt ekonomiku kawża ta' azzjonijiet drastiċi li kellhom jittieħdu kontra it-tixrid tal-COVID-19. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega li din il-miżura se tiswa lill-Gvern 44 miljun euro fix-xahar. Il-miżura se tott ukoll għal dawk il-ħaddiema li tilfu l-impjieg tagħhom mid-9 ta' Marzu law u lil min iħaddem jirrevoka s-sensja tagħhom. Fost il-ħaddiema li se jibbenefikaw hemm dawk fl-oqsma tat-turiżmu, trasport u anki tad-divertiment. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern irid jinċentiva x-xogħol u mhux il-qatt u saħansitra din il-miżura se tagħti żieda fit-dħul lil dawk l-aktar vulnerabbli. Ħarisna lejn x'għamel ħadd ieħor. Ma ħnissa nħallsu 75%, ma ħnissa nħallsu 80%, għas se nħallsu 100%, se nħallsu iżjed minn 100% tal-paga li dak il-ħaddiem qed jirċievu llum. Għaliex dil-paga se tkun tfisser żieda ta' 23 euro fix-xahar. Il-Prim Ministru spjega li min iħaddem se joħroġ id-differenza ta' dħul sa' 1200 euro fix-xahar jekk il-finanzi tal-kumpanija jippermettu dan. Hawnhekk Dr. Abela appella għal flessibilità tal-ħaddiema biex jikkoperaw ma' min iħaddem ħalli b'pon wieħed noħorġu minn dan iż-żmien ta' sfida. Intant f'setturi milquta anqas bħal dawk tal-manifattura u tal-ħwienet, il-Gvern se jkun qed iħallas l-ekwivalenti ta' ġurnata paga għal kull ħaddiem li tista' titla' għal jumejn. Miżura li se tolqot 50,000 ħaddiem u se tiswa 15 miljun euro fix-xahar. Għawdex ukoll se jingħata injezzjoni diretta billi n-negozji ċin milquta se jirċievu mal-ewwel ħlas ekwivalenti għal jumejn xogħol. Dawn il-miżuri kollha japplikaw ukoll għal dawk li jaħdmu part-time fuq bażi prorata ta' 500 euro fix-xahar. Il-Prim Ministru fakkar li l-ewwel żewġ settijiet ta' miżuri ammontaw għal 1.8 biljun euro. Filwaqt li qal li dan jista' ma jkunx l-aħħar pakkett ta' miżuri tajnuna għal familji, il-Prim Ministru qal li negozji jridu jkunu lesti għal dik l-għada meta r-rota ekonomika terġa' tibda iddur. Illi aħna rridu illi n-negozji tagħna ikunu lesti biex mal-mument li noħorġu minn din is-sitwazzjoni mhux normali, ikunu up and running biex nerġgħu naħarbu bis-saħħa fit-tkabbir ekonomiku. U hemmhekk se naslu. Dik hija l-mira u bħala Gvern se nixħtu s-saħħa kollha tagħna wara n-negozji tagħna biex naslu hemmhekk. Il-Prim Ministru rrimarka għalla għalli qed jimxi bih dan il-Gvern f'ċirkostanzi illi l-ebda ġenerazzjoni qatt għaddiet minnhom. Għandna dan il-war chest illi titkun prudenti, titkun iggalbat kif se tqasmu. Tista' tieħu għażla, forsi tkun l-għażla populista, u stajna morna għal dik l-għażla populista li ngħidu fl-ewwel setta miżuri ħanaħarqu ħanutilizzaw dal-war chest kollu. Żgur li kulħadd kien joħroġ ifaħħarna u jgħidilna forsi l-aqwa gvern fid-dinja, l-aktar gvern li kien galantom. Stajna milnek. Imma konna nkunu qed nissugraw li jasal mument illi jkun tfadallek bżonn illi tinjetta aktar flus fl-ekonomija li tagħti aktar inċentivi finanzjarji biex tkompli tgħin lin-negozji u lill-poplu tagħna biex joħroġ minn dan il-mument u tiġi f'sitwazzjoni fejn ma jkollokx biżejjed flus. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ukoll li se jkun qed iċedi l-paga tiegħu bħala sens ta' solidarjetà ma' dawk kollha li ġew affettwati ħażin mit-tifqija tal-coronavirus. Jiena għamil ġest issa ma kont se nħabbru llum ma kont diġà ħsib dwaru sa la saqsejtni ħabbartu. Naturalment huwa il-ġest ta' kif jien nara l-affarijiet, żgur li mhux se nobbliga b'da ħaddiem taċ-ċivil biex inaqqas mill-paga tiegħu u jgħaddi għal ħadd ieħor, però l-ispirtu tas-solidarjetà qiegħed hemmhekk għandu ikun hemmhekk dan il-mument tal-aħna. U meta jingħad il-mument tal-aħna ifisser illi kulħadd irid ikun solidali ma' ħadd ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.